Grazzi għal fondi tal-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli kien inawgurat klabb ġdid tal-Għaqda tan-Nar 23 ta' April f'Ħalqormi. Dan seħħ wara li l-Fondazzjoni kienet ħarġet sejħa għal applikazzjonijiet u ġew magħżula 21 proġett minn għaqdiet u organizzazzjonijiet differenti. Jason Busuttil, Viċi President tal-Għaqda 23 ta' April, spjega li l-proġett huwa maqsum fuq 3 fażijiet u issa ġiet inawgurata l-ewwel fażi. Jiġifieri li r-ranġar tal-kamra ta' dan il-klabb fejn minn post mejjet u mitlu issa transforma ruħu f'post ħaj u sabiħ fejn il-membri jistgħu jiltaqgħu. Grazzi għal dan il-proġett l-Għaqda ħad tkun f'pożizzjoni aħjar li tiġbed lejha nies ġodda kif ukoll l-istess post iservi bħala sors ta' dħul għall-Għaqda sabiex tkun tista' topera. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni, Silvio Xkembri, qal li din hija parti mill-ħidma tal-Fondazzjoni sabiex tippromovi attivitajiet alternattivi għall-logħob u għalhekk tnaqqas ir-riskju ta' dipendenza fuq il-logħob. Se jkunu qed isiru diversi proġetti mirati li jgħinu lil min huwa vittma tal-logħob. Fil-jiem li ġejjin se jitħabbar servizz ġdid ta' helpline biex vittmi u familjari jkunu jistgħu jsibu l-għajnuna.